L-MHRA mhux biss qed titlob lill-Gvern għal aktar għajnuna iżda wkoll għal pjan għall-futur għaliex dan il-virus jidher li ser jibqa' magħna. Dan qalitu b'reazzjoni għal dak li qal id-Deputat Prim Ministru aktar kmien il-ħamis. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti saħqet li dan iż-żmien ta' festi kien l-uniku żmien fejn dan is-settur seta' jirkupra ftit it-telf li jagħmel tul din is-sena. Dwar dan infatti Net News kien diġà staqsa lill-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo dwar il-pjan u anke x'ser ikun qed jinkludi. Iżda għal darba darbtejn bqajna mingħajr risposta ċara. Jien m'għandix lukanda, imma minu sit ta' lukanda, inti xi pjan għamiltlu ħejjejtlu biex tgħinu f'dan iż-żmien illi dan huwa żgur qasam li ma jerġax jiflaħ għal daqqa oħra. X'inhu l-pjan tiegħek? L-unika daqqa li ħajkun qed jieħu l-Partit Nazzjonalista. Int soluzzjoni se toffri għal dan kollu? Is-soluzzjonijiet nerġa' ngħidlek jinstabu madwar il-mejda ta' diskussjoni. Fl-istess qarrija li kienet iffirmata mill-President tal-MHRA Tony Zara intqal li s-settur tal-ospitalità matul dawn l-aħħar sentejn spiċċa bħala l-mira ewlenija u l-vittma tal-miżuri ta' kontroll relatati mal-pandemija. Tony Zara kompla jgħid li jifhem il-miżuri li hemm bżonn li jittieħdu iżda huwa mħasseb dwar l-effetti li qed iħallu dawn il-miżuri li qed jitħabbru fl-aħħar minuta. Huwa qal li minkejja li l-ħwienet jistgħu jiftħu l-awtoritajiet qed jagħtu l-parir lin-nies sabiex ma joħorġux u li dan ifisser li minkejja li dan is-settur mhux ser jagħlaq, iċ-ċans huwa li n-nies ser inaqsu milli joħorġu bl-ispejjeż jibqgħu hemm. Il-President tal-MHRA saħaq li bħala pajjiż ma nistgħux noqogħdu nagħlqu niftħu dan is-settur sakemm din il-pandemija ser tibqa' fostna u mill-ġdid appella l-aktar direzzjoni u pjan min-naħa tal-Gvern.